Kienet reazzjoni jibsa immens dik li ħarġet mill-Kunsill Studenti Universitarji wara l-preżentazzjoni tal-budget, preżentazzjoni li ġiet deskritta mill-KSU bħala diżappuntanti għaliex iż-żgħażagħ u l-istudenti ġew kompletament injorati mill-Gvern. Fi stqarrija ta' kundanna li ħarġet il-ġimgħa, il-KSU qal li ma jistax jifhem kif il-futur tal-pajjiż ingħata l-ġenb. L-istudenti nnutaw li d-diskors ta' tnejn kien wieħed mimli partiġjaniżmu u paraguni, tant illi Clyde Caruana spiċċa mar lura 13-il sena sħaħ minflok ħares lejn il-futur u l-ħtiġijiet tal-pajjiż. Din l-attitudni mhix posta f'diskors ta' budget, stqar il-Kunsill tal-Istudenti Universitarji fejn jidħol is-settur edukattiv. Il-KSU rimarka kif il-budget semma biss 3 aspetti kollha punti li diġà huma parti mill-Istrateġija Nazzjonali. Dan ifisser li l-Gvern warrab għal kollox l-investiment fl-edukazzjoni u għar minn hekk l-investiment fl-istudenti, xi ħaġa illi l-KSU ddeskriva bħala frustranti. Fil-waqt illi faħru żieda fl-istipendju huma tkellmu b'saħħa dwar is-serqa tal-isptarijiet u rreferew għall 400 miljun euro li l-Gvern tajjar f'dan id-deal. Hawn il-KSU appella għal aktar trasparenza fil-waqt li sejħu lill-Gvern sabiex ma jħallix l-Isptar Monte Carmeli fl-istat li jinsab fih.